Destiny! Iż-żagħżugħa Karkariża Destiny se tkun l-ambaxxatriċi ta' pajjiżna fl-edizzjoni li jmiss tal-Eurovision Song Contest li f'Mejju li ġej se jinżamm f'Rotterdam fl-Olanda. Dan wara li s-sibt filgħaxija iż-żagħżugħa ta' 17-il sena iddominat ix-show mużikali X Factor li fl-aħħar ġimgħat kellu jwassal għal din l-għażla. Hija ntgħażlet bl-għażla tal-pubbliku bit-televoting. Iltqajna ma' Destiny fid-dar tagħha f'Birkirkara fejn qasmet magħna il-ferħ li qed tħoss kif se tkun qed tirrappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision. Inħossni verament ferħana u kontenta. U nħossni kontenta l-iktar għaliex il-poplu, il-Maltin u l-Awċin għafdaw fija u għamluni responsabbli sabiex nirrepreżenta lil Malta u minn naħa tiegħi ħanamel dak kollu li nista' sabiex nagħmilkom kburin. Fis-serata finali Destiny elbet l-isfida ta' Justine Shorefid, il-grupp Fate u Kyle. Minn barra rappreżentanza fil-Eurovision, Destiny mistennija tiffirma wkoll ftehim ma' kumpanija internazzjonali. Hija ddeskrivitilna x'kien għaddej minn moħħha f'dak il-mument li kien se jitħabbar ir-rebbieħ. Dak il-ħin ifhimni ikollok tkun eċitata ħafna. Tkun imbeżza għaliex qatt ma tista' tkun ċerta. It's a competition, hemm ċans li tirbaħ, hemm ċans li titlef u tant kien il-kompetizzjoni kien fuq livell għoli ħafna, allura t-talent kien kbir u dak il-ħin ma tkunx tista' dak li tħoss dak il-ħin u ma tistax tispjega għaliex it's a very sensitive feeling. Destiny tgħidilna x'inhi triq il-qudiem f'din l-avventura mużikali tagħha. ċerta 100% li l-production ħajamlu minn kollu sabiex ikonna song b'saħħitha li ħad tkun biżejjed sabiex immorru tajjeb fil-Eurovision. U we're going to make Malta proud. Destiny hija wiċċ rinomat fix-xena mużikali Maltija, kif sa minn età żgħira diġà kisbet diversi suċċessi. Lura fl-2015 hija reppet il-Junior Eurovision Song Contest bil-kanzunetta Not My Soul, filwaqt li fl-2017 għamlita sas-semifinali tal-Britain's Got Talent. Iżda wara dawn l-esperjenzi din it-tfajla żagħżugħa komplet tikber u ssaħħaħ il-vuċi impeccabli tagħha. Nemmen li l-Eurovision ħanoħroġ sajd oħra ta' Destiny għaliex irid nidher iktar matura, irid nidher li kbirt fil-karriera tiegħi anke in every tikber ovvjament biex tilħaq dak il-livell u ħanarikom eżatt der oħra ta' Destiny wkoll. Bla dubju li waħda mill-ikbar fans ta' Destiny hija oħta Melody li għad għandha biss 3 snin. Look like Destiny. And Destiny. Yeah, and you love me. I She love you. sing a lot of nice Songs. I give her a present. Wara dan ir-riżultat, Destiny irċevit eluf ta' messaġġi ta' awguri, fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li feraħ lil din il-kantanta Karkariża għal dan is-suċċess, filwaqt li feraħ ukoll il-parteċipanti l-oħra li waslu sal-finali. Adrian Delija qal li dawn huma vetrina tat-talent li għandu l-poplu Malti Wawċi.